Għandu waħda mill-ikbar jekk mhux l-ikbar kollezzjoni ta' memorabilja tal-Beatles f'pajjiżna u għadu jisma' l-mużika tagħhom fuq il-pjattaforma tal-Monotape. Din il-passjoni ta' Philip Patch ta' 65 sena li fi kliemu jgħid li din bdiet meta kien għadu tifel. Meta kont żgħir jiena kont hemm nisma' l-Beatles ta' fis-60s. U issa kif qed jimxi bil-ġenerazzjoni tiegħu, jien kont il-ġenerazzjoni li mhux suppost kolli nieħu pjaċir bid-diski tal-Beatles, il-ġenerazzjoni tiegħi kellha tkun tas-70s. Però kien hemm il-Beatles. U kien hemm tkunna nixxu chewing gum biex naraw xi ħaġa tal-Beatles konna ndumu imqajmin billi biex naraw xi 30 second clip, 30 second clip fuq ir-raj. Philip qal li l-passjoni għal dan il-grupp leġġendarju minn Liverpool nibtet sforzi l-popolarità tal-mużika rock and roll fis-sittinijiet fir-Renju Unit, popolarità li tferxet ukoll fejn l-Ingliżi kellhom preżenza navali u militari, fosthom ovvjament f'Malta. Barra l-kollezzjoni sħiħa ta' albums tal-Beatles li tista' tgħid li ma tispiċċa qatt, Philip ikkollezzjona wkoll modelli tal-Beatles kif ukoll anki il-kitarri. Tispikka wkoll il-karta bil-firem oriġinali tal-erba' membri John Lennon, Paul McCartney, George Harrison u Ringo Starr. Iżda Philip ikkollezzjona wkoll memorabilja ftit iktar strabba. Kodba, materjal, bħal dak it-teraħla l-oċċem ta' Sgt. Pepper's hemmhekk hemm arloġġ. Għandi tal-Korġi li jaru submarina din hemm u għandi kontraċettiv ta' John Lennon, marketing li kien marketing li sar ġewwa l-Asja. Il-kollezzjoni tal-Beatles kienet biss waħda minn diversi kollezzjonijiet fl-20 edizzjoni tal-Fiera Maltex imtella mill-Malta Post u laqda filatelika Maltija fil-Gazin Malti. Fil-wirja spikkaw kollezzjoni ta' bolol minn pajjiżi differenti tad-dinja, dokumenti u witri li jmorru lura sa' żmien il-kavallieri, kollezzjonijiet ta' muniti u karti tal-flus, kif ukoll memorabilja sportiva fost l-oħrajn. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.